Ejjellaw ħanajlek jien Quarantin flimkien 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 Yo, ejjellaw ħalli namlu l-kwarantina Qabel il-korona tidħol ġo fina Il-korona ġabet rab il-kbir Iva kun ġerk li tatti ħalqek hi Li ma tistax inti ma tatix kazz Għax tal-korona inti ssir il-popat Mela kun naf li mus semmi switchi U kull 10 minuti jien naħsel idi Jien korona free nħu ħsib saħti U jekk jint ma tatix kazz insaq il-bot minni Ejjellaw ħanajlek jien Quarantin flimkien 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 Kull jum jien għala kaġdid Imma daqt jgħaddi kollox bwiċ il-ġid Il-gżira ta' Malta rridu nieħdu ħsieba Li ma nistawx aħna ninġu għalla bibna ek Aħna korona rridu najdula Ciao ciao bye bye aħna rridu indabrula Virus bħal dan jista' jitfana ħafna lura Imma l-ġirtana Iva huwa nofs il-kura Iva smajt sew, Iva smajt sew Ejja nieħdu ħsieb qabel kull imkien nimlew Ejjellaw ħanajlek jien Quarantin flimkien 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 Yo, ejjellaw ħalli namlu l-kwarantina Qabel il-korona tidħol ġo fina Il-korona ġabet rab il-kbir Iva kun ġerk li tatti ħalqek hi Li ma tistax inti ma tatix kazz Għax tal-korona inti ssir il-popat Mela kun naf li mus semmi switchi U kull 10 minuti jien naħsel idi Jien korona free nħu ħsib saħti U jekk jint ma tatix kazz insaq il-bot minni Ejjellaw ħanajlek jien Quarantin flimkien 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 Kull jum jien għala kaġdid Imma daqt jgħaddi kollox bwiċ il-ġid Il-gżira ta' Malta rridu nieħdu ħsieba Li ma nistawx aħna ninġu għalla bibna ek Aħna korona rridu najdula Ciao ciao bye bye aħna rridu indabrula Virus bħal dan jista' jitfana ħafna lura Imma l-ġirtana Iva huwa nofs il-kura Iva smajt sew, Iva smajt sew Ejja nieħdu ħsieb qabel kull imkien nimlew Ejjellaw ħanajlek jien Quarantin flimkien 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 Ejjellaw ħanajlek
Yo, ejja law ħalli namlu l-kwarantina Qabel il-korona tidħol ġo fina Il-korona ġabet rab il-kbir Iva kun ġerk li tatti ħalqek hi Li ma tistax inti ma tatix kazz Għax tal-korona inti ssir il-popat Mela kun naf li mus semmi switchi U kull 10 minuti jien naħsel idi Jien korona free nħu ħsib saħti U jekk int ma tatix kazz saq il-bot minni Ejja law ħanajlek jien Kwarantin flimkien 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 Kull jum jien għala kaġdid Imma daqt jgħaddi kollox wiċċ il-ġid Il-gżira ta' Malta rridu nieħdu ħsieba Li ma nistawx aħna ninġu għalla bibna Aħna korona rridu ngħidula Ciao ciao bye bye aħna rridu indabrula Virus bħal dan jista' jitfana ħafna lura Imma l-ġir tagħna iva huwa nofs il-kura Iva smajt sew, iva smajt sew Ejja nieħdu ħsieb qabel kull imkien nimlew Ejja law ħanajlek jien Kwarantin flimkien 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 Yo, ejja law ħalli namlu l-kwarantina Qabel il-korona tidħol ġo fina Il-korona ġabet rab il-kbir Iva kun ġerk li tatti ħalqek hi Li ma tistax inti ma tatix kazz Għax tal-korona inti ssir il-popat Mela kun naf li mus semmi switchi U kull 10 minuti jien naħsel idi Jien korona free nħu ħsib saħti U jekk int ma tatix kazz saq il-bot minni Ejja law ħanajlek jien Kwarantin flimkien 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 Kull jum jien għala kaġdid Imma daqt jgħaddi kollox wiċċ il-ġid Il-gżira ta' Malta rridu nieħdu ħsieba Li ma nistawx aħna ninġu għalla bibna Aħna korona rridu ngħidula Ciao ciao bye bye aħna rridu indabrula Virus bħal dan jista' jitfana ħafna lura Imma l-ġir tagħna iva huwa nofs il-kura Iva smajt sew, iva smajt sew Ejja nieħdu ħsieb qabel kull imkien nimlew Ejja law ħanajlek jien Kwarantin flimkien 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 Yo, ejja law ħalli namlu l-kwarantina Qabel il-korona tidħol ġo fina Il-korona ġabet rab il-kbir Iva kun ġerk li tatti ħalqek hi Li ma tistax inti ma tatix kazz Għax tal-korona inti ssir il-popat Mela kun naf li mus semmi switchi U kull 10 minuti jien naħsel idi Jien korona free nħu ħsib saħti U jekk int ma tatix kazz saq il-bot minni
ejja l-law ħanajlek jien. Quarantine flimkien. Kif inni għaddejja l-quarantine, ladies and gentlemen? Kif intom bibtana id-danusan ma'kom fil-kamra tas sodda tana? Kif int, bro? Kif int, bro? Alright. Għanna metru, għax saqsu wili di. Ara, ideja fija kważi metru, tajjeb, għanna l-metru tana. Ma nitkellmux iktar fuq kemm fihom għax illum l-estate il-plumbing fl-aħħar. xieġi Minn hawn nirringrazzja lil kull mineni, il-Dylan, dak ir-raġel għadni ma nistax niftakar x'jismu imma li ġi u Solvejta. ħellisni u armajt l-ewwel darba pajpieta taħt is-sink. ħanajdilkom, senjur. Di l-kwarantina. Vera, ta' il-kwarantina, ħanajdu l-affarijiet iżbieħ tagħha. Illum it-tifel il-kbir tiegħi għamel ma' t-tifel iż-żgħir. Għandek ieħor? Il-kbir, sanne, iċċeddu. Kemm għandek? Issa ħanaqdu tlieta sa. Fella jbir. Għamel il-sausage rolls maħu iż-żgħir, fej qatt saret di, fej qatt saret di, affarijiet illi qatt ma saru. Imma insomma nilqawkom għall-programm tagħna minn hawnhekk nirringrazzjaw b'mod kbir ħafna lill-Enemed illi grazzi għalihom l-Enemed qed naslu fid-djar tagħkom bħalma ngħidulkom dejjem biex tgħinu lilna biex nibqgħu hawnhekk kemm jista' jkun sakemm tgħaddi din il-kriżi. Ibqgħu ixxerjawna, arawna qegħdu nisbina u llum tajjeb ngħidulkom illi qegħdin ukoll fuq il-YouTube channels ukoll għax qalulna nixtiequ nibdew narawkom kbar mhux fuq il-mobile. Ġifieri tistgħu tmorru jien naf fuq l-IPTV u affarijiet hekk li għandkom, affarijiet illegali normalment kunu qabdin u tistgħu tarawna hemmhekk. Imma Fuq li waħda san. x'inhu? Fuq li ma YouTube channel. Fuq il-YouTube channel ta' Noli tajjeb, hemmhekk qegħdin żgur. Issa, u mbagħad illum ħanitkellmu dwar suġġett illi ma stajniex ma nitkellmux fuq l-ewwel ta' April. Ħanitkellmu dwar iċ-ċajt li nagħmlu x'ma nagħmlux ġieli jagħmlulna, ġifieri jekk għandkom ibatunna issa fuq info@danusan.com jew fuq 9979799 għandna nieħdu gost naraw il-kontenut li qegħdin tikkreaw. Issa, aħna fi żmien li konna naħdmu n-net, Fi żmien minibugs. fi żmien minibugs u nagħmlu minibugs bagżet nettu hekk konna klieb. Klip, konna nażar u konna nagħmlu xulxin. Le, ma naħsibx li ta' effett għax kif kullum qed naħdem magħkom f'daqqa xorta nagħmlilkom. U magħna fuq il-linja għandna lil Toni! Kif int, Ton? xini? Ninsab vera kontent li ħana ritorna x-xogħol wara ġimgħa. Illum ħatibda. Ibsa tonu. Ole. Isma' niftakru fil-passat, għax aħna nħdu gost ngħixu fil-passat, tajjeb tiftakar għax ta' titġielu bil-mod. Ija, xu kbir, u kbir. Inti tiftakar iż-żmien tan-net jew le? Żmien tan-net, mżgur li niftakru. Tajjeb. Tiftakar l-ewwel ġurnata. Tiftakar li eżempju kont tiġi biex iddaħħal idejk f'dawk it-tnej biex ma jekk qed jismgħuna tfal ma nirvinawlhom x'ħajjithom u kien kont tsib xi ġixpinnijiet jew xi double-sided aw taħt. Niftakarni fil-bidu mbeżlaq fuq dik il-portiera. Jena niftakar il-dawk iż-żewġ jibdew il-programm. Għax ikun hemm xi Speċjalment minni. Ma li qed jgħid Toni niftakar fil-bidu il-programm kien vera rudimentali ħafna. Allora kellna isa portiera u ovvjament Toni kienu kun hemm wara tajjeb iżomm il-dawk it-tnej biex ma jaqgħux. U bin-nifsijiet u bit-titjir u x'naf jien kien jifforma qaqaton daqgħu. F'nofs il-programm tibda titfaċċa, mbagħad wara ħafna baqgħet imtabba. Ja. Isma' jekk tinnota eżempju fil-waiting room sanka ta' postijiet naqra li jmorru ħafna nies, ikun hemm ir-roqqa ta' fejn tmiss rasek ukoll. Aħna le, aħna jienu Toni m'għandniex minn dal-problemi tajjeb. Jiena qiegħed. Konna wkoll nagħmlu eżempju ċajt il-kameraman tiftakar Ton? Konna nagħmluhom il-ġeb marker ma' dik li jilbsu ma' widnejhom. Mbagħad x'inhi neħħuhom kien ikollhom dawra tonda hawnhekk. Isma' jiena smajt illi inti u Sander kontu tgħixu flimkien. Meta kontu toqgħodu flimkien? Kontu tagħmlu ċajt il-xulxin? Daniel. Qabel ma ngħaddu għal din nixtieq insemmi episodju ta' meta kien hemm il-kelb ta' Andrea Bugs. Sander kien jagħmel papit u darba minnhom sab wieħed mill-pasti taħt is-sett. U qed il-live timmaġina tisma' Sander jitkellem bil-Malti pur għax ikun rifes għallut. Oner! U
darbohra niftakar, xumbat konna morna għamilna żmien ngħixu fl-imkien u Toni f'dar l-istess żmien. Kienu jiġrulna, darba minnhom ma xtefali għax daħin kollu jnaddaf, so minn dawk il-freaks jazzew jien, kont ngħix miegħu spiċċajt mal-mara issa l-istess pezz eżatt. U x'għamiltu? Kien inaddaf minn tat-tifernezija. Ma nafx tefali kien naqsu bomblu kbirek. Tefali xi ħaġa ġo fih, mor biex nidħol ġo fih u neħel. Ħana kiex tfajt lek. Għax Sander Lovizzju iżraben iċ-ċitz tal-bank u kull irċevuta oħra li jkollu kullum kien jitlaqhom. Tajjeb. U tixju sużati, mhux tajjeb issa għax m'għandux jagħmilha. U kull ma sibt tiegħu biċ tal-bank u rċevuti u karti u kummidju biżraben kollox tfajthom ġu tal-bomblu. Kelli bżonn xi ħaġa minn hemm, mort inġibha minn ġol bomblu u weħilli, imma weħilt u da demel jitħaq u jien ma nistax ninqala ma mbagħad pattejtielek għax darba minnhom isimgħu di mela inġib dal-qattus tajjeb. Ma ntalla jaffillu il-mekkanik għalli jisma għalli ħodu għalli ħab ma jridu l-qattus. U ħattu jien, u kien kwiet dal-qattus nieħdu d-dar. U il-da beda jamillu fil-zarbun qabel ikun sejjer għax-xogħol. Insomma, darba niġi. Koko fuq fej? Fuq il-basket tax-xogħol. U lilu biss, mhux. Mela kien ma jaħmilx lilek, U bad darba minnhom niġi lura id-dar u ma nsibux dal-qattus. Taħil xi ħadd għax dejqu ovvjament, allura għaddott taħil xi ħadd ieħor. U jieħatta bi kbira. Jaddina għazmin u da jibza minn dellu. Tajjeb. U bdejt, kienet żmien il-festa u da ma rix jiġi magħna ħażabbar għal-festa, brid joqgħod waħdu d-dar. Morna fej il-mejn minn isfel, nitfilu l-flet kollu, inċempillu fuq il-mobile nagħmillu u tam kif. Tant bżajt li kont naqbes mit-tieqa. Jiġri ħaniġi magħkom. Ton, nista' nsaqsik waħda tal-aħħar għax naf li titmur għax-xogħol u ħerqan ħafna titmur naqak kmieni wkoll illum. Min hu Griż? Għadhom jgħixu miegħek? Ija, imma fil-penthouse. Fil-penthouse, għalihom. Minħabba social distancing. Ton, nistaw forsi namlu nofs weda, illi f'xi darba inġibuhom waħda fuq antivirus inkellmuhom ftit sew. Dil-ġimgħa. Bomba! Grazzi, Ton. Isma' Ton, kuljum Toni jekk tfittxu fuq il-paġna ta' Noli tajjeb, ħassibu li ħajkun qed jagħmel diversi crafts u x'hekk. Ħanajdilkom għara, jekk taraw il-mejda bħalissa. Ejja, da settjata jisa. Settjata, daw kollha preparamenti, ġifieri Andrebu saw ġew bħalissa. Toni, grazzi wkoll talli qed tgħaddi l-ħin tiegħek ukoll tipprepara biex ikollhom x'għamlu tfal id-dar ukoll ġbin. Ekku, nieħu gost, u hija xi ħaġa sabiħa li tara l-tfal mal-familja jagħmlu dat tip ta' xogħol tal-idejjed, tifhem? Ekku. Grazzi Ton, buon lavoro kif jgħidu. Buon lavoro altrettanto, signori. Ciao. Minnaw nselmu wkoll dawk in-nies kollha li jkunu xogħol bil-lejl, tajjeb. Għajdli x'qed tagħmel. Xiex. Għajdli x'qed tagħmel. Qed inxhom l-araq ta' taħtejdi san għaliex qabel ma nitkellmu fuq ċajt irridu norukom illi anke għalina jagħmlulna ċajt. Il-biera konna dejjem bil-programm. F'daqqa waħda daħar id-duħan u mbagħad bdew jisplodu l-bombi u kellna naqtaw. Dara minnha. Il-tim ta' antivirus id-deċidejna illi għall-ewwel ta' April ikun sabiħ u xiera illi l-Daniel Sander, l-Dan Usan nagħmlu l-hom ċajta. U għal dik ċajta kellna bżonn smoke machine, kellna bżonn xi ħaġa li tagħmel ħoss kbir, għandek bżonn ukoll fire extinguisher imbattal sewwa. Importanti li jkun imbattal għax dan huwa il-prop illi bih ser titwemmen iċ-ċajta. Mbagħad ovvjament kellna bżonn il-kameras li mhux qegħdin hawn ġew dawk li bihom inxandru il-Dan Usan għandkom sabiex x'in joħorġu mill-istudju nkunu nistgħu naraw il-frott ta' din iċ-ċajta tagħna sewwa. Domna niddiskutu ġranet kif nagħmlu din iċ-ċajta u wasalna għal din il-konklużjoni. Hekk kif Daniel u Sander jersqu lejn l-aħħar tal-programm, aħna badna u xelna din l-smoke machine mill-ħajt ta' wara fejn ikunu Daniel u Sander li tiġi propju il-control room. U bekk iġġenerajna dan id-duħan li beda dieħel fis-set. Għamilna ħosta esplużjoni kbira. U minn hemmhekk
Wara li nħasdu, jiena kellimtom minn ġol control room biex jalqu il-xandira issa. Isu għanna xaġet taqba dawnek. Ekku. Dejjem ġaġa, u s-sodde, u ma nafxie konna. Għala, da grazzi l-sponsors kolla, unkunu ma'kom għada. Ciao, saħħa, bye, ciao. Kif għalqu l-programm għall-ewwel Daniel Sander ishom mhux illi jemnu ħafna ċajt għalkemm Daniel mill-ewwel qabatu skola l-barra sewwa. Imma jien tħadd niġri b'dan il-fire extinguisher Void u bdejt nipprova nitfi in-nar dal-fire extinguisher imma fire extinguisher kien Void. Jiena ippanikjajt Sander dak il-ħin inqata minn ġew inqata. Inqata ta' veru inqata u tar minn fuq is-sodda qisu qattus u minn hemmhekk insomma rajna il-Sander ukoll jiġri blura fil-kulutur. Hija naħseb waħda mill-aqwa biċċiet ta' din iċ-ċajta. Mux li hemm ċejt iż-żgħira? Le, xewra. Għada festijali. Kif jistajlu? Tmissiex, Daniel. X'isbu skura għada? Smoke machine. Guys. Oh guys, go ahead. Hey, bring this food. Issa li kienu ħadu l-qata għalina iċ-ċajta kienet ħadmet, aħna konna sodisfatti minn hawnhekk mit-tim kollu Antivirus nixtiequlkom Happy April's Fool. Grazie. Xamlonna. Il-bomba ħasritni, il-bomba. Issa jien mhux hemm dejt ninkwieta kif spjega Rodni eżatt, jiena hawnhekk tiegħu x'importani, imma baxxir rajtu di qed jinkwieta, ħattelef. Issa jien bil-maqlub għad tara miskin tajnih biċċa xogħol da tifel ħanqabdu l-istudio. Imma u b'kont immeraviljat id-duħħal li ħereġ minn San Ġilabxi. U bdejt ngħid illi ħadd l-festi. Imma li dispjaċini kien illi kellna marċ interessanti ħafna għax kienet biċċa tal-festi u kollega tagħna Noel kien lestinna marċ. U suppost jgħid fuq il-linja maħna biex dal-marċ namluħ. Ma jistgħu għamlux, ħaġa tajjeb ħafna. Kif għara? All right, yo. All right. Il-bira ma donċ kontu all right. Il-bira ħarbtuna rażin. U minna nixtieq ringrazzja n-nies kollha li belaw għamana x'kont jibat li ismentum all right, battu. Dak messaġġ, battu. Verità jiena ġifieri blajta, ġifieri għax bdejt nardak id-doħ. Nifhimni anke aħna blajnija. Illum bat li għana nista' nkempillek, tibolek ħaseb li qed jgħodni l-emerġenza. Mela, Noel, ħaġa kif qed għatta l-ħin tiegħek id-dar? Għax intu koll jgħat stranded bħalissa mhux hekk? Mhux l-iktar ħaġa sabiħa, fim li bitfall u hekk. Għallu li biex ngħidulhom li nħobbhom ħafna, mawlok nħobbhom ħafna. Tajjeb, minna nsellu għal-Marija wkoll. Qegħdin fil-kamra l-oħra biex joqgħdu kwieta tilhom joqgħdu kwieta x'jiena issa ma nistax noqgħod nilgħab magħhom. Għallu li għarra. Problema hu bitfall biex toqgħdu kwieta. Anke biex inċempel il-da wieda, U meta jċempel xi ħadd biex tagħmel biċċa xogħol jew fuq il-laptop. Fuq il-laptop jisu station biex nilabu, minni diffiċli. Jena fil-fatt se jkollna program fuq għadi. Eżatt, ħajkonna program. Isma, no, inti tħobb ħafna l-marċi, tħobb ħafna l-festi, mhux hekk? Jekku, veru. U inti tkun involut biex ktibtu ħut mill-marċi kbar li nkantaw u laqas nirrealizzaw minn kitibhom, jista' jkun li kont intu kollox hekk. Jista' jkun hemm ħafna minnhom tax għamilt ħafna fil-verità s-sena l-oħra għamilt tlieta li ktib bil-mużika b'kollox jien, ġifieri kienet xi ħaġa ixtaqt nagħmel urnexxieli fl-aħħar imma. Issa. Kelli lajn bela. Għamilt inna marċ inti.
Għamiltilkom marċ. Għamiltlu xina għaklim da kullħat jafu, ta' il-messaċ jismu dal-man. Fidejk. X'jismu? Il-messaġġ. Kopja l-messaċ jismu dal-marċ. Nkantaw ħafna minn dawk ta' mintu f'nejdilhom. Tamlu Pazam. Mela, s-isma l-klim għax il-klim mirqu. Issa nħallu lilu l-kanta san. Eżatt, Ejja, fidejk, fidejk. Ħanibdew. Min għadu jaħseb li dawn ħmerijiet obtu lill-awtoritajiet mel-isma minnom u qotidda aħjar mill-li waħdek l-isptar jekk bħali mal-mara maqful u fid-dar diġà jgħid id-dur u jekk għal-bżonn toħroġ x'imkien din fil-bibli lek neżagar win Ma tamlu xej dal-ostra virus ma tagħmel xejn ma dan il-virus ma tagħmel xejn ma dan il-virus ma tagħmel xejn Ma tamlu xej ma tagħmel xejn. Yes! Ara kif spiċċajt, wara l-marċ. Ara li ġi Sufarelli. Proset, no! No! Mixek imqartik dbinna wieħed fil-ġimgħa sakemm qegħdin hawnhekk, takseb. Vera, ċ'għandek x'tagħmel issa? Ma jkollix nagħmel, forsi nagħmel il-ġimgħa. Fil-każ li nagħmlu biex impartu tajjeb, inti tina proprjetà ngħidu l-proprjetà li mi biex nippruvaw nippuxxjaw ilek u inti tina partu ma marċ. Tajjeb. Tajjeb, nagħmlu hekk. Bomba no, grazzi ħafna u mura ħdem fil-ġen, ħabib tagħna. Ciao. Ciao. Għal min ħantella verżjoni li għamila fiktar kwiet u biktar kwalità. Ħanamluwa u x-xarjawa kem tifilħu. Eżatt. Mela, dik il-bicċa l-esta u kol, Sander. Mela, mill-ewel saħalkom eħlilkom u kol sabiex tafsu il-link fuq il-Zoom. Mela, fil-description tal-program fuq ikun hemm dejjem dik il-blu tiġi blu ta' fasa u tieħdok mal-ewel fil-Zoom fejn nistgħu ninaqdu ma' diversi magħkom bħal ma ħanamlu issa stess magħkom in-nies illi qegħdin id-dar. Hello, hemm xi ħadd. Għanaraw minn għanna. Xez, ibat li il-numru tijak għassiblek bicċa xoll li tittamilili. Xez. Emmijat. Xez. Aw. Mux jismana. Xez. Mux jismana. Xez. Kenit, kif int? Bolir. Bitlu fuq il-sufun. Tider, miskin dak il-sufan bħal ma ngħidlek dejjem, Qabel il-kwarantina, il-sufan ġibni il-bit. Isma, illum qed nitkellmu dwar iċ-ċajt. Ġiera għamlu lek xi ċajta tal-1 ta' April illum blajt xi waħda. Le, jiena ma niblax ċajt. Iċ-ċans imbella ċajt. Għajdinna ċajta li ġili għamilt, kien. Bħalissa ma nofx, ma għandix idea. Ma tiftakarx ċajta li għamilt. Naqta waħda rejjem biex Kemm untek? Aqta għallu. Xini? Sinjuri, imbirek u minn jina xilu jifel da tifel, għax aħna ma nifmox. Mela, għajdinna ċajta. Li għalik kulli ma tifemx. Illu waħda zaħira li tifel. Għabilt. Xamil. Rajta tal-law, propjament tal-law gazzetta ma nejċej. Li ġabu li l-assessments tal-iskola għakunu bazati fuq il-FIFA u Fortnite. U t-iċkem. U intajtulu bis-serjeta? Għallejtu għafstanor ġimir. Aħdarit. Kelb. Dorin! Għada connecting. Xez, inta t-tismana xez. Era Dorina. Xez. L-lum għanna inkwit kbir, sanna għanna. Għanna nkwit biex naqbdu sew minnaw
Nitkellmu iktar tard, isma' ilħu preparaw xi ċajta tajba hekk, illum misna nagħlqu b'ċajta tkun kemm jista' jkun nadifa ddaħlu nix il-qorti tajjeb. Eżattu, tkunux razzisti u hekk għax nofs iċ-ċajta ikunu. Imma insomma, apparti aħna sinjuri nixtiequ ngħidukom ukoll li tul il-ġurnata fuq il-Facebook page ta' Noli ikun hemm ukoll diversi clips b'kontenut ta' tfal għal familja kollha dak il-craft li kuna ngħidulkom ta' Tony għalhekk inħajrukom biex tidħlu tafsu likes tarawhom tixxarihom biex dejjem il-paġna Noli minnu barra minnu ġewwa ikompli kollha is-suċċess illi nixtiequ li kollha aħna wkoll. Ekku, minn hawn nixtiequ nirringrazzjaw l-enemet illi bħalma tafu is-sitwazzjoni li ġifieri l-introjtu ta' ċertu kumpaniji naqas b'ħafna tajjeb u anka tal-enemet illi naqsilhom il-fuel imma xorta għażlu li jissapportjaw inizjattivi bħal daw biex iwasslu daqsxejn ta' ferħ lin-nies li qegħdin maqfula ġewwa. Minn hawn nirringrazzjawhom u jekk hemm barra min jixtieq jgħin kull ma tridu tagħmlu għali tikkuntattjawna tajjeb. X'in tagħmel? Odu ġewwa. Id-dar. Odu id-dar. Tajjeb għax hekk mhux qed jismgħuna fiż-Zoom inkunu qed ngħidulhom ukoll. Mela, il-mistiedna tal-lum Sur Sander għandna il-ħadd ħlief Ember Bondin illi qabel l-awla xi ċajta llum apparentament saret tħobb ċajti wkoll esa. Imbagħad għandna lil-Lenart ta' Leni li beda jismu Brian tal-laddaqna minn dak iż-żmien kemm illum mhux fil-korfu. U fl-aħħar qed jagħmel naqa' ċajt mhux ħażin ukoll. U fl-aħħar biex jikkompeti l-Fader Gordon tagħna għandna lil Fader Colin Apap ukoll illi huwa magħruf għal dik iċ-ċajta li jgħid wara l-omelija. Araħ ta' xi eżistan bil-tablet ħadu ritratt. Ħajuri li hu fader modern. Dawk kollha ħajkunu magħna waqt il-programm. U sinjuri biex nibdew bħal ma nagħmlu kuljum dawn huma l-Antivirus News. Xi ġmiel inizjattivi tal-ġen bħal Heritage Malta illi qed jagħmel it-tours virtuali, Sura Ġew. Anke għandna filmat hemmhekk għandna tours virtuali tal-mużewijiet biex tara l-eżibiti, Ara daqsxejn xi ġmiel tara kollox daqs li kieku qiegħed hemmhekk, isek qiegħed hemm mara sa. Ġifieri inti tidħol fuq il-website tal-Heritage. Virtualment, eżatt, proset il-Heritage. Mużew hekk u tkun tista' tara. Mingħajr xkiel ta' xejn. Tgħid eżempju qabb ma' morta. Teddulna ma tistax tgħaddin. Żomm waħda ġbien inti x'inti tagħmel fil-virtual tal-Heritage Malta? Mux kienx il-na, ma jena security, on right, ta' dal-mużew, u għot attent titkellem ħazin, għax unek ma tal-mużew, għeddi ma stax nitkellem ħazin. Xandu xjaqza, mint għat mandek titkellem ħazin, imma zaw wahda, da mux mużew minn dawk, dan huwa mużew tal-istorja ta' Malta, u hekk, hija. Naf, ma tibni ma għarax. Għedjajdu li malu ejn. Akka maluqin, kollu ġejn in-nies, kollu kettjom biex ma jittlux. Le veru maluqin bħala mużew, ma stawx jidħlu. Ma ħsebti ma għarax li. Le mhux qed ngħidlek, imma ma nafx kif qiegħed fil-mużew virtwali, ġifieri ma nistax nifhem kif dħalt fiha inti. U jagħmel id-dawla u kieku xi darba jintefa' dejjem bil-lejl. Vera li ċaqlaqna dik ix-xija, suppost tgħallem, imma ħanejna kollu bid-dawl qatt ma jidla. U x'għandu x'jaqsam dak għax meta ħadu il-filmati u r-ritratti kien fil-ħodu għalhekk. Ara ħi, jien ma nifhimx. Laqqas irid nifhem u qatt ma ħanifhem għax jaqgħataw ħabbadi tal-coronavirus u mbagħad immur lura fuq il-ġob li kelli. Ħażin, issa jgħaddi kollox u terġa' tmur lura. Fejn kont taħdem mela? Ejja għidli. Mela. Fejn? Min? Jien applikajt għal-pilot tal-aeroplani. Ġifieri inti pilot mal-Air Malta. Allora, billi għattajtek, dak ma tafx int. Ma xperess li bidnu ċali, xsibt li ma nafx, jazluk u koll, għax ma taf. Għattajt li ma narax, Le, mux għat najtek, ma. U billi, l-aeroplan għandu koll autopilot, konaf għadri. Alright, veru, ma titkun taf fej sejjer, mux hekk, għax tipo tista ta' meċ incident. Klim ta' dak li għamil il-testek għalli. Fimni, għandu raġun, mux hekk. Għalli dak. Jena wasan fil-post, sibt wieħed hemm, għatlu ojjem. Fejnhom l-aeroplani? Għalli x'aeroplan? Għatlu ma tibni ma għarax li. Għatlu hawnhekk mhux l-airport? Għallix l-airport, għalli għara s-sajn. Għatlu bżax qed nara s-sajn ma tibni ma għarax. Airport, għalli x'airport dik armir. Il-ħanżira.
Tħottaf li għammil, ma tofni ma Zbal tal-pinna, imma sinjuri, ta' kol jom u koll konna maħna nil-daw il-karatteri li ġu u jferħu naftu t-gol. Li jektu fil-virtual reality tal-ħed. Dak kien Vini, u vera, ma nafx jekk biex il-Vini hemmek, imma vera tistaw tidħlu taraw il-mużewiet ta' ħetiġ Malta minna unek kinselmu minn ringrazzjaw ta' servizz tal-ġenni li qed jagħmlu. U jekk taħsbu li Malta għandna l-ar miżuri biex nikkombattu il-COVID. Mela. 19 u 17? 19. L-arġi fil-liktar ibsin, etnajdu. L-ar. Eżempju, Serbia, taf xamlu? Minna. Is-Serbja, eżempju biex joħorġu l-kelb, huma ammessi bis joħorġuh sija. Il-kelb rrit jadattaru, rrit jaħraf dak il-ħin, kalla problemi. Isma, anzi, tajjeb. Għax għam postijiet li laqqas damu l-permettura kif t-kollom joħorġu għam il-klip, għajna rawa. Rajtu ġbin? Ma nafx kemmu taġid kbir. Ġamar kuntu Portomazo ibati naqra l-kelb biex jinżela. Insomma. Iċ-Ċiniżi dejjem qabilna, sinjuri ċiniżi. Anka fil-virus. Imbagħad hemm dak il-pajjiż bħal Belarus, eżempju, daw huma l-uniku tista' tgħid pajjiż fl-Ewropa kollha li għadu għaddej bil-attivitajiet sportivi tal-massa. Ġew jitnejku. U għall-ewwel darba rnexxielhom ibijaw il-lik tagħhom il-rights tal-futbol tagħhom lid-dinja kollha il-betting qed jintla fuq daw il-lobiet. Ġifieri ħadd mu jilab barra huma allura bħal speċi ta' jibijawek. X'in eżempju Malta m'għandhomx jilagħbu nies. Minn għalik aħna l-Maltin mal-ewwel naddattaw. Tbiddel. Żgur, issa sirna eżempju nilagħbu fuq kemm ħajkun hemm nies jistennew barra l-BOV għada fl-10 ta' filgħodu. Dak il-betting. Ġew inkella fuq ix se jkun xara bank nhar il-ġimgħa. Fuq il-COVID-19. Dejjem. U l-obrajt ukoll li l-Eurovision ismaw daqsxejn di għalkemm mhux se jsir bħas-soltu għaliex smajna ftit ilu l-Eurovision ġie kkanċellat bħala Eurovision li tmur hemmhekk bħas-soltu iżda ħajkun hemm Europe Shine a Light li se jixxandar ukoll fuq il-PBS. Da ħajkun hemm il-kantanti kollha li ħajkunu qegħdin ikantaw imma mhux mod ta' kompetizzjoni, ħajxandar fuq il-PBS. Tajjeb, kemm għal Destiny u anke l-PBS kollu naqxuri mhux il-bombru tal-fuq biss, mhux hekk? Jiena naf x'fejn dispjaċew. Għax mhux ħajkun hemm dik il-bizza Malta 12 points. United Kingdom 12 points. Dik il-biċċa tal-points toġobni ħafna. Jekk toġbok għaddi minn ħattart b'80. Tajjeb, flok bil-50 kif ġrar li ftit ilu jien, u 3 points taf kif tħodhom hekk ngħidlek mill-ewwel. U taf kif tagħmel biex tiġbor 4 punti eżempju mal-mara jew ma' xi ħadd illi bħalissa ma tistax tagħmlu birthday party, billi tibgħat lielna u ngħidu happy birthday bħal ma ħanamlu propju issa. Hello. Aħna raw badniex għadni. Kif iridu jagħmlu jridu jibgħatulna jew 997. Kimberly. Hello. Il-birthday tal-mami jowx. Iva. Surprise di? Iva. Tlaqnejja. Kristin il-mami jowx ejja. Iva. Tlaqnejja. Ejja, morru ħdejja ħudna. Tagħmel xi ħadd ma jiċċaqlaq. Hello! Happy birthday! Happy birthday, Christine! Isma, ħankantawlek il-happy birthday tagħna. All right? Bħallum ħarġeti, bħallum ħarġeti, bħallum ħarġet Kristin, bħallum ħarġeti. Proset! Awguri Kristin! X'għamil speċjali tal-birthday? Marret fil-kamra tas-sodda, jew fis-salon. Eżatt! U fis-salon ukoll. Orina naqra minn hemm ħdejk ejja narawhom. Min hemm kwara ara di mela. Di l-organizer, Isma' ta' min ngħidlek illi t-tifla tiegħek. Għajdilha sa. Ta' min ngħidlek li t-tifla tiegħek she went out of her way biex tagħmellek dil-sorpriża sewwa. Immaġina. Kemm mala ma seta' tagħmellek xejn iktar, għalmenu sabet li jenna. She always surprises me. Isma' ma tidirx daqshekk imdawnd, ma kemm ilek ġewwa? Jena, 2 weeks. 2 weeks, 2 weeks, għadek timna, Ek niġu 2 weeks oħra jkollok lajbrows imissulek il-hairline. Imissu ek fil-iġ. Ħankunu qed nitkellmu, għax issa mhux dibis, għaw ħafna lis jagħmlu l-botox u hekk.
Mela. Issa, għara kif narġaw noħorġu daw il-pupi b'xufta jom daqsek u bil-botox kif ħajġu jisom nar nitxjuħ. Issa daw kan naraw fil-program. Happy birthday u selmu l-familja kollha tiegħek. Ciao! Thank you. Bewza kbira, bewza kbira. Ciao! Mela, jek tridu namlulkom dit tip ta' sorpriza, ibatunna fuq info@danusan.com jew inkella tistgħu tibatunna fuq il-WhatsApp 997979979 hemm Dorien illi dejjem tkun qiegħda bil-WhatsApp fida toħdilna dawn il-messaġġi. Grazzi, u magħna kif wednikom għandna wkoll il-Bamber. Il-Lember Bondin u ħankun qed nitkellmu fuq naħseb waħda mill-iktar ċajt famużi illi saret fl-istorja ta' Malta ngħidlek jiena. Ekku. Ember, inti hemm qiegħda? Hello. Kif Hello! Inżel ftit, Ember, ħanaraw kollu. Jew inżel inti joll il-pjanta. Alright. Nem x'għandek fuq wara xi dik il-pjanta legali jew Legali. Ora, mill-legali, ora. Kif inti? Alright, tajba, intom kif intom? Aħna fis-sodda, fis-sodda. Relaxu. Ek tidru komdi. Jew relax. Kif qed qattaħħa din ewwel mistoqsija li qed insaqsu kulħadd għax dejjem tajjeb li tkun tafek. Fimni, jiena kemm jista' jkun qatta ħafna ħin id-dar. Jiena persuna tar-rutina. Allora kemm jista' jkun id-dar nipprova nżomm rutina wkoll. Tina r-rutina. Il-biraħ kellna wieħed bir-rutina, qassam il-ġurnata f'erba' u mbagħad tagħmel isu ċirklu. Din int bit-toilet paper. Ir-rutina mhix tgħinek, isa sissa. Le, dik kienet daqsxejn ta' challenge. Kemm kapaċi żomm rollijiet fuq id-dejk u fuq rasek. Jiena wasalt sa 4 fuq rasi, 3 u 2 fidi. Strina missek. U ma bejt ieħor fuq in-naħa l-oħra. Għax daqshekk kelli. Ġifieri stajt tibqa' sejra. Il-ħażna tiegħek batuta qiegħda, Alla xi ħaġa iktar gravi tispiċċa bla toilet paper int. Problema kbira. Tista' tuża l-pjanta. Iva, infatti dik tajba dik pjanta li potan ġanda bżonn bil-madura. Toħodha mill-ponta tirranġaru hekk, ara ma nitkellmux fuqha. Hemm huma l-kumitat kif huma l-kollegi l-oħra, il-viċi presidenti l-oħra. Ifimni, il-komitat għaddejjin tajjeb, sissa Lukja kwarantina ġifieri biex nagħmlu l-programm il-kwarantina. Taħdem fuq kemm int kbir? Għax dajlu xi 4 ġimgħat kwarantina. Bil-mast inħadem u għandu 6 xhur. Fil-każ tiegħu naħseb jista' jkun. Ġifieri kwarantina ta' 6 snin għandu lok. Għansa banki 8. Isma' għajt il-verità, inti jkollok skript, Luk ukoll, imma Ronald naħseb inut li jkollu skript, mhux hekk? Le, Ron kollu skript, imma ħafna drabi laqas biss jinduda li jkunu biżniħ. Kemm nifmek jażra. Ħala minilek. Insellmilkom u nispera li tinsabu tajjeb. Mela, nitkellmu llum l-ewwel ta' April. Frankajta int, dejjem taqlaħħa kważi fl-ewwel ta' April. Jiena niblaħħhom kollha ċajt. Kexxu, mhux l-ewwel ta' April biss, kexxu. Jiena persuna. Tina t-top 3 ta' ċajt li jagħmlulek, it-top 3. Nibdew mit-3. Tnejn naħseb niftakar li. Hemm waħda tat-tiġ tal-Eurovision u? Darba ċemplu li kienet diġi ma' qabel, ċemplu li biex jibbukjaw tiġ, insomma bbukjaw dan it-tiġ, u ċemplu li ċempilli l-arus u għall-isma ma rridek xina nippreferi rock band u hekk. U għatlu m'hemmx tagħmel tipo. Għalli ma tittin id-depożit lura, għatlu issa nara ħallejx depożit, għalli depożit ta' 300 euro, għatlu 300 euro depożit. Insomma, dak kien Carlo Borg Bonace jagħmel, insomma daret titella. Ember, għamilli kif għamiltlu għax jiena naf li inti. Taqbiżlek. Għamilli, Ember, għamilli. Għax di eskalat ċajta. Xin għalli 300 euro għatlu 300 euro depożit. Sorry! Ara wiċċa. Come again! Come again! Il-beltija tal-kalkara mbagħad ittielu bl-Ingliż, u ġifiera. Xek, nkun daċek tal-puliton, di film xi tajb. Don color-coded il-wejjex bil-ħaq għax kultat niċċekkja? Għadhom. Issa san. ċans tikkoordinom iżjed issa fil-tinkun id-dar. Issa was probabbli għandha l-palettu kollu tażilhom hekk il-koluri. Le issa ġejt iktar organizzata. Kont ix-shading ukoll. Ħanżira. Roza ċar. Għajdilna it-top ċajta li jagħmlulek. Il-top ċajta kienet meta ħaduni nagħmel ghost hunt. Min għalija li ħajkun ghost hunt normali kif nagħmlu aħna fejn ma naraw xejn. Vera tannek! Mitsek tista' toqgħod kaċċaturi.
Tista' tkun kaċċatorja jekk trid. U ma tmurx eżempju tikkaċċa. Hekk qed ngħidu. Għati ċans, ħanuru biċċa minna, għax di tarat rejt, di tarat rejt. Bessa konfermajna li għaw spiritu mala vera. Grazzi. Nasa bindannatni. Karen? Saqsiġek. Tajċek. Titħoġ personali, ta' saqsiġek. Tixtieq tikkomunika magħna? Għaxi, Teresa. All right. Nħoss rasi, għed t-sikka jek. Il-tafassi għadu. Ember, kajja ġewajja, Ember. Kif tibza? Imma smani, kienet ta' mamula tajjeb. Tajba, tfala għostant. Tant kienet mamula tajjeb li ximdejt il-linfa ngħidilha jekk spiritu jagħmel il-linfa tiċċaqla. Il-linfa tiċċaqla. Biex tarek hawn jaċċajt. Ember, ġieli għamil ċajta gravi inti li xi ħadd? Jien ma tantx nagħmel ċajt għax jien nitħaq. Allora ninqabad. Bħali. Imma nixtieq xi darba jirnexxieli nagħmel ċajta. Nikkoordinawha u nagħmluha trid? Nagħmlu. Issi batinna l-vittma l-min tixtieq u nagħmluha. Għandi idea jien il-ministra u nagħmluha. Tajjeb, mela. Issa nkellmek, xi ħadd li jaħdem ħafna miegħek issa nitkellmu. Isma' Ember, grazzi tal-li kont magħna. Tajjeb, aħna nawgura isma' mużika u hekk minn tagħmel xejn kwieta. Mela, bħalissa naħdem fuq it-tieni album tiegħi. Għandha l-mikrofon ħdejja, urina l-mikrofon, dejk. Ejwa, ġaw, hawnhekk fejn irrekordja il-programm tar-radio, ġbir nagħmel il-programm tar-radio minn hawn, u nirrekordja demos u hekk ħabba l-album. Applika teleworking għalih dak il-mikrofon. Vera, nista' vera. Ember, ċaw qalb u aħna kuljum mid-9 sal-10, mit-2 sal-ħadd hawn inkunu. Baj! Ċaw! Il-lejla qabel nagħlqu ndoqqu diska minn tagħha ta'. Ija, le. Isma' jgħid ikkummentaw li s-sodda tiegħi titqalleb. Mal-ewwel. Vera titqalleb, imma inti għax ma tagħmilix ukoll qabel ma nibdew. Jista' jkun. Mela, u l-logħba tal-bieraħ kelkom tpoġġu flimkien xemx u x'kienet l-oħra? Xemx u kalzetti. U kalzetti. Araw daqsxejn biex ħrixtu dawn huma dinija Om Daniel. Mami! Impenjat ruħa, Hemm xemx u kalzetti. Imma ma nistgħux nirrebħu għax hija familjari. Mhux hekk. Temna, fimt? Marija Xiberas ma tiġix minnek. Le, teoretikament le. Tajjeb. Issa, mbagħad hawnhekk għandna t-tifel ta' chicken. Ix-xemx u l-kalzetti. Imma l-problema l-ritrattu għadha tajjeb ħafna mod problema t-tifel ta' chicken allura ma joġġ għax isu familja. Ukoll. Issa, mbagħad speċjal qabel tiskanta qabel jagħmilli dak il-fjus dik il-plakka ma jiġi. Wara x'krew xemx. Mbagħad hemm il-kalzetti u hemm ukoll il-bejt. Tista' ma trebħuġa. Dijek tibgħatilna kuljum ikollna nrebħu kuljum, tiġi taqla l-paga minn fuqna. Vera, brava, proset. U Debbie Zammit, inti għadek kem tirbaħ 20 euro grazzi għall-Enemed u illum ħanarġaw namlu din il-kompetizzjoni. Pero qabel xejn nixtieq nistieden il-Debbie, għax Debbie li qed tagħmel hemmhekk li qed taraw dak huwa ritratt meħud minn fuq tajjeb u qed bl-affarijiet li ssib qed jirnexxer tikkrea dal-tpinġijiet sewwa. U minn hawn qed nistidnuha biex jkollha qed tagħmelhom video wkoll issa. Tibgħatilna wieħed ħalli nurulkom għax vera sbieħ tajjeb. Tlaqna. Mela, infakrukom illi il-logħba tal-lum għandna san fejn qiegħda għandna tridu nagħmlu tifla jew tfajla u dajsa. Flimkien. Ġifieri llum ħaffifnijilkom ftit san. Irid ikun hemm tifla jew tfajla jew taf kejf u dajsa. Min jaf biex ħatoħol Debbie wkoll. Tinsewx li d-dajsa tista' tkun xi ħaġa improvvizzata forma ta' dajsa. Ġifieri tkun oriġinali, għandkom iċ-ċans li tirbħu dik l-20 euro voucher grazzi għall-Enemed. Infakrukom ibatuhomna jew fuq info@danusan.com jew inkella fuq 799797979. Mela, neħtlu nerġgħu fuq Zoom ħanilli nitkellmu daqsxejn magħkom naraw jekk hemm xi iktar nies tajjeb
Illi qegħdin sinkronizzati magħna, mara hemm Ben bil-les Ben skużana tal-bieraħ ħabib tiegħi. Mamlunna ċajta u tlifna l-kompetizzjoni l-lum namluwa, nsaħan li ma najżgura, xaddu ma spiċċa xogħol. Jekk alla jrid namluwa, kif jgħidu. Xez, inti qed tismana? Sejwa. Ejja! Ismani, Xez, ibat li messaġġ in-numru tat-telefon tiegħek għax għandi biċċa xogħol ħelwa għalik. Tajjeb. Xelwa la tkun taf x'inejt. Ħajħu għoż, dak hu għoż biha żgur. Kenet rajtu ħadu lek minn ħalqek ir-regal. Dirra ġobdok. Mux jinstema da. ħana raw Dorin. Il-ħal istama. Lila għalli. Mux nisima. Mux nisima. Titratta. Xax kumpa tiġi. Xettajdli ġejt irranġali dik il-plakkat li għaw. Ma fimtekx. Ħallih. L-20 euro ma jservunix biex imuru liġi. Aqta. Xez. Inti bħala bnidem nejjeki, kif nistaw najduwa. Ġeli għamil ċiċajta qawwija li ġaħat. Darba waħda gravi kienu ħajkeċċuni mill-iskola. Seħbit ġab il-loppju. Xini? Ġab il-loppju biex jamlu massinna. Għol seħbi għatlu sajjen nejdlek x'namlu fil-break, għatlu nitfaħ fil-botil ta' sieħbi liħor, għatlu biex nraqdu luħalqom minn għalina. Vera ċajta ħelwa di. Koda, ma kienx jaqbel mija u kważi qtilni miskin. Mittom imġienet. Sewa għalġej. Konna li jaħarraqqad luħalqu jena. Xukjajtni, kważi attempted murder. ħanna rawna Patrick, come in. Hey, Patrick, dejjem tomot int. Ma jenissa nasal mix-xogħol ħafif. Ejja, kif ejja? Moħkom hemm għax kien hawn il-warden se duru f'dil area, ifhimni. Ejja. Ismani, inti ieħor minn daw dilettanti ta' daċċajte. Ġiri għamil xi ċajta hekk? Nħobb, għanzi nħobb niċċajta ma minn jiċċajt iktar minni. Mbajdenna xi ċajta li għamilt, Pet? Jennab. Ejja. Battuni fuq. Ma ħankelmu naqra Dorin, kif jent? Dorin, fej dal-istamperija? Kif inti, Dorin, kif inti? L-ultraviolet jeda. Dorin, inti ġiri għamil ċiċajta tajba? Iktar jamlu li mill-li Għajdinna ċajta li jamlu lek mela? ċajta li jamlu lek? Xej. Ma lista ma tistax tiġini. Trabbiex rasek, għan kelmu naqal Justin. Justin, kif inti Justin? Justin? Unmute jawunna, għajnej Justin propja. Justin. All right, issa ġi. Kif inti Justin? All right. All right. Xiet tamer, ħabib? Xej, għahdejħija. ħanaraw il-ħok. Baxxina rasek. Ġieli għamil ċiċajta tajba, Justin? Le, tam, għamil. U għat mamlu lek wahda laqqas? Le, ma sibx. Għanna poplu nadif fej t-lodu l-affarijiet. Xeraq jitħoċ għat jgħid li, jena dak li għad li Tana għalissa għallukom. Ftiti għor bender waqġena li kukol. Mela, ħammorru għant Brian, illi Brian għacċajt. Brian, top. Netlulu, fl-orfa tijaw. Fil-fatt, minn ma jafux Brian huwa l-ispettur Leonard. Irtirat issa. Għamil li wahda tal-lini. Lini! Jien toqtonni konti, kont toqtonni. Kem kont wiċċek tost jamarra. Kem ilu da, kem ilu Braj? Waqaftu? Mela, dak l-ewwel wieħed kien fil-1999 beda. Ħanejna tan-90s. 2000 kien l-ewwel skeda. Rejx li kienet għada qasira. Le maħda, ta' Eżatt. Maħda. Isma, inti vera illi min tispreja l-karozzi spiċċajt tisboħ ix-xar. Ej. Kif mort? Le, dik kienet tajba, dik mommi. Kien hemm dik il-kwistjoni ta' dik il-mara li ċemplet fuq niskata u qalet pandemonju
U dik xi ħaġa li faqatni u kombinazzjoni ma qalt li ma vera qalt li wasal biex nisbok xahrien. Etta mhux ma tħabbera sekk xejn, ċempilt hairdresser ħabiba tiegħi. Qalt li xirrid nagħmel, tatni ġifieri l-affarijiet ovvjax affarijiet ma nafx nixtrihom. U bdejt għamilna dal-video, u missieri jiffilmja u jiena. Jiena neggustat għax titħaq biċċaj tiegħek stess. Il-verità, Daniel, il-verità, prova jitnoqgħod serju. Imma jiffilmja missieri, bdejt nisimgħu jitħaq. Bdejt nisma' missieri jitħaq. Ullhom toqmos taħti. U bdejt niggustom li ċi anzjani ħanejtek qegħdin jieħdu gost qed tagħmel kwarantina magħhom jiena allura awtomatikament. Bravo. Huwa sagrifiċċju kbir. U wara l-kwarantina tagħmel naqra videos mhux ħażin jamarra Ocean. X'għamilna? Naqra videos mhux ħażin ara. Dik tagħmiltilna bl-ħsieb dik. Nisimgħu biċċa braj. Dal-qaħbeġ coronavirus li vvintaw tgħid kemm Maltin u għawċin qed jinkwitaw. Kuljum kull ħin qegħdin nisimgħu l-aħbarijiet għax dal-virus nisimarrat bil-mijiet. Fuq dal-virus qed nitkellmu kull moment. Braj! Ġifieri da żmien qed jispirak illi tferraħ iktar in-nies u x'hekk. Ħanejdlek x'inhi, jiena bniedem li jiena wkoll bniedem li ninkwieta u mbagħad bl-anxiety, ġifieri awtomatikament da żmien ukoll qed inkun daqsxejn inkwitat fuq għal ħaġa, mhux il-virus biss, għax kien għad nemmen li qegħdin inxandru fuq il-virus imma importanti li jxandru wkoll fuq il-problema li qed ikollhom dan nies ħabba anxiety u ħabba ikel għax ingħatni li huma minbagħad bihom l-anxiety u l-ikel. Spiċċat jiekol u x'hekk. Fil-fatt hekk qed ngħaddih jiena l-kwarantina niftaħ il-biba tal-friġġ u nuża l-iskaffa ta' fuq. Sija wara niftaħ il-biba tal-friġġ u nħu l-iskaffa ta' wara. Għalmenu qed varja l-ikla tiegħek. Provajna xi jommi timlija ħalli l-għadra nerġa' nibda mimlija. Taf x'għandek bżonn int? Għandek bżonn titfa' l-friġġ kwarantina issa naħseb jien. Għax xi kellha tibqa' seherek. Braj, l-ewwel ta' April xi ċajta li għamilt jew jagħmlulek? Ħares jiena l-ewwel ta' April dejjem nagħmel xi ċajta normalment. Sewa. Imma ċ-ċajta dejjem nipprova pereżempju mhux nagħmilha nipprova naqbad item. U ġieli bdejtu minn xi 15 qabel il-pjan. Eżempju, s-sena l-oħra kienet vera ċajta żejra, bdejt nitfa' fuq Facebook li timur nara l-muturi, u ħanixxi mutur, u tella xi ritratti u hekk, u on the day mbagħad tellajt il-mutur li xtrajt. Sħabi ta' Facebook kulħadd ħaseb li ċajta tal-ewwel ta' April, all right. Imma sħabi ta' viċin tiegħi biex niftehmu. Kulħadd hemm minni, ejja fl-aħħar wasal Żgoġa kemm kontilek taħseb għaliha. Biss li kbar naħseb ċajta li għamilt kienet kont għadni għarus u niftakar kont immur ta' frenti kollok il-postijiet fejn innamra u. Bright, mhux it-top of the world fi żmien Festa tal-Galgura x'minn hemm nar. Evitaħ. Lejna li jessawt kont immur dejjem. Zon or. Iva, nistaw jogħġbok, sorry. U somma u niftakar darba kont mort fej post with the line, kien hemm il-binjet jinbena. U l-tfajlet tela ġej, kien hemm bennejet jibni da xi 15 qabel ta' April. U kien hemm bennejet tela ħamur inkellmu u Martin u da Martin inkellmu vera. Martin inkellmu huma ġifieri literalment biex għamil ċajta li tfajla għamajna Martin inkellmu qed insaqsi headdress ta' xi ħadd u dak jipponta jdeħu swaba se jellemmulaw u għaddiet. U għat li xġara, tal-li għalet tala għaw bennejda għabib tiegħi jien u hekk. U di għamilta xi 3 darbiet dejjem imorru hemm u nittawa lejda l-post. U għandi dej l-ewwel ta' April, insomma morna hemmhekk filgħaxija u għattilara, llum għattila nħoss li nara jes u dil-biċċa blokka li għaw hekk, dil-arja kollha hija tiegħi. Għanna l-post, kolla t-fitxu post dak iżdin, u ġenninta. Kelbit! Kejta. U ċajta, sa kif ħanidra li ċajta dijin? Għax di għemnitni.
U kienet marret tgħid il-ġenituri tagħha. Il-ħamina. U minn hemmhekk ma baqgħux xarajjes. bil-fors. Ġifieri kelli nagħmel wara xi 3 ijiem hekk kelli ngħidilha li ċajta ġifieri. Żgur. Aħdar int, jew aħdar. Aħdar, kienet ċajta żejra ma kibret. M'hemmx tagħmel. Braj, jiena nawguralek da żmien tajjeb inselli minn għal ġenituri tiegħek ukoll li jkollok videos ibatilna x'ħan nieħdu gost nurhom il-kulħadd tajjeb anke fuq il-paġna tal-Oli. Grazzi. Ciao, sellili. Ciao, ciao. Mela, sinjuri, dak kien Brian u bħalma ngħidulkom fuq WhatsApp bħalma qed ngħidu lil Brian ibatulna kemm tifilħu ċajt illi qed tagħmlu, kemm tifilħu videos kreattivi li qed tagħmlu u aħna llum peress li huwa l-ewwel ta' April ġbarna ftit ideat li ġbarnihom minn TikTok illi bħalissa huwa the place to be kif jgħidu ta' ħafna ċajt illi li daħkuni ħafna jena narawhom flimkien. Grandma! Xija, bej ħawarik dal-Magic. Mela, għandek għandi flus, għandek għandi biex konta l-ilma, naħbat il-fiex konta l-ilma, nitfaw fuq il-flus, tawa, nattija, nejt il-Magic Words, u l-flus, titħol ġol ilma. Għadnu ħatra. Għadnu ħatra xiex. Ejja. Bim salabim! Is-sinjura. Nidħol sal-kamra tal-banju. Għara ma daffitx, għana ja. Għaw l-maħreġ mill-kamra tal-banju ma iġri, ejja! Ejja! Nein, Steffen, nein. Steffen, Eins, nein. Zwei. Nein. Nein, Steffen! Musst du mal alles kaputt Okay, machen. warte, ich habe Earphones für dich. Hier, Danke. bitte. Aħdar. U sinjuri wasalna għal-ħin spirituali f'dan il-programm. Illum ħajkonna żewġ qassisin kif qednilkom fil-bidu, però l-ewwel bil-qassis uffiċjali tagħna. Sinjuri hawnhekk mill-parroċċa Laburista ta' Sliema jattendi dejjem. Ejja ħandumu b'dil introduzzjoni kull jum toħod li mill-airtime tiegħek. Sinjuri Father Gordon, il-kappellan tal-Kappella Laburista ta' Sliema. Direttur, jiena flejs. Direttur. Selmilkom ħuti u nixtieq nilqakom ma' Father Gordon il-Kappella Laburista ta' Sliema. Ejd li Sandel, ejd li xtixtieq tgħid lillum. Għaxiex qiegħed imġenneb, Fadri. Għaliex illum ħanamlu rar life. Rar life? Allura tajtkom dik l-angulatura għax intkom dejjem min-naħa tkunu. Sewa, u vera ħajkolli nammetti li kellek raġuna x'ħafna nies hawnhekk, ġifieri malli tellajna l-post tiegħek bdew erru minn l-ewwel. Ekku aħjar tagħmel dik is-sodda Krisander. Għax hekk oqda saret lek oqda. Issa nsib ħin. Krisander, ibad il-qrara, tara kif hemm bżonn li jsir il-qrara anka virtwali. Mela, nibda? Ħanibda bi-qrara ta' Marija Victoria Blandin. Faqqa. Illi qaltilna Father Gordon. Jiena ma nafx qiegħed jiġrilu id-dar ir-raġel imma l-ħin kollu jiġri bla ħwejjeġ. Affarijiet normali daw. Direttur niġi għalik u jkollok tqar. Affarijiet normali li jiġru għax l-irġiel iħobbu juru dak li għandhom. U taf xemm miktub? Illi aħjar asfur barra mill-li fil-gaġġa. Di fl-iskrittura qiegħda Fader. Fittex u ssib, sola ġus. Inkomplija. Kompli. Ara fis-sajf se jiġri, Fader, ridni nixtri rumalja bħal din. Issa trid, Fader, Xarru kaza! Neħħilu, Xarru kaza! Neħħu għamilem, kaza! Mux inti. Mwela dik ta' 371, jew, Ema tħabba l-brezz, Mela, mux se fil-witch. Dik tista tiddubba minn għandu ċalijiet, jew minn għandu ġojellerija, xaffarijiet daw. Mela tħallas għalija, dak u dnub, propja borza ta' San Martin. Mux
Ejwa neħħu U minn hemm issa too much. Inkompli, Fader. Kompli. Mela għandi l-rara ta' Matthew Gallia. Ibat. Fader, aħfirli imma ma flaċ, ma noqgħodx mingħajr pastizz. Dajjef fit-tifel, dajjef affarijiet li jiġru. Fil-fatt isu rispondikx għal naf, Fader, naf u aħfirli mobdejċ id-direttiva tal-profs imma ħrixt, Fader, għal pastizz namel kollox jien. Please, aħfirli, Fader. Jiena xogħli u li naħfirlek ibni ma dnibte għax ksirt il-kelma tal-profs Xarmejn li bħalissa ta' fint u ksirt ukoll l-affarijiet, però l-importanti li tagħmel x'tagħmel, tikol x'tikol, tiklu fisem ta' fint. Hekk hemm miktub. Anka dieta miktuba? Hekk hemm miktub. Fl-iskrittura. Vera ma fiex l-iskrittura. Kien ignorant. Mela, Catherine Baldacchino Aber. Fader, aħfilli għax qatt f'ħajti ma kelli daqshekk kaptit nagħti xi strejt lil xi ħadd daqskemm qed ikolli dal-aħħar meta nara lin nies li jippassiġġaw mal-frant qisu xejn mhu xejn u din it-tielet ġimgħa li qegħdin imsakrin ġewwa aħna. Nifmek u ngħadrek oħt. Però hemm miktub illi fejn hemm tnejn jew tlieta miġburin tlieta propja xi tnejn hemmhekk jaqlaw 100 euro multa. Fil-skrittura. Le da fil-pitazz tal-kbir Chris Fern tagħna. Il-viċi kap tal-Partit Laburista ejja. U minn hawnhekk nagħlaq il-qrar hawnhekk għax biżejjed u nħajjarkom biex fuq 997979 tibatuli wkoll fuq ix-tixtiequni nagħmel bħala l-eżerċizzji ħuti il-ħankun qed nagħmel hawnhekk virtwali. Tajjeb ħuti. U minn hawnhekk intikom il-barka il-Mulej u Robert Abela ma'kom. Tikx barka Bil-torċa. Sinjuri, naf ma jeżistix kappillan laburist daqsu. U aħna ħanamlu issa kollegament ma assisiħor li għadna ma qbadniex orrajt kellu xi qad joħra, ħanitkellmu ma' Fader Colin li Fader Colin iħobb ħafna iċ-ċajt, iħobb iċ-ċajt anke waqt l-omelija. Fis-sens l-omelija għamela mbagħad jitfalek dik iċ-ċajta biex iżomm minn nisem. Ma titsa kemm jiġi Fader Colin nagħmlu daqsxejn il-karaoke competition? Nistgħu ekku kif qegħdin kulħadd mara ara x'għandna tan-nies hemmhekk. Benjamin, kif inti? Kollox fidejk benna aħna ħanatu 20 euro voucher ħatkun qed tagħmel diska u xi ħadd trid ikompliha u x'hekk. Ciao, mela għalek ħattewli. Ejja, Ben, ħaqek ta' ħaqek. Tlaqna, mela, ħana raw. Min ħatazlu? Tiċtażel il-xaħat inti, tiċtażel il-xaħat inti, sa' nejja. Ettarom jew sarwis? Kull ma qed nara erba' fuq tiegħi. Le, miktar. Mela, ejja nażlu lil-Bradley kakija. Ejja, Bradley. Bradley, fim tal-logħba? Mela, Bradley, ammjutja l-lek innifsek jew nammjutjawh. Bradley, illum. Illum għanna ebed Zoom day, All right. Mela, Bradley, fim tal-logħba? Karaoke. Li ħatamel huwa ħajjieqaf Ben tzobtu u inti ħatkanta minn floku tajjeb tibqa' dej. Jekk il-kliem ikunu tajbin, tirbaħ. Bidejja. Tlaqna. Okay. Adesso credo nei miracoli, in questa Ben, jaf nara. Ben, komplot. Badna Fader Colin. Konsis, ma importax. Zara, għandek xaħġa għazina, Ben. Ben, għax ma jtikx la soluzzjoni kella. Mela, ħanaraw fejn ħammorek u semmoru għall-Skype jew nkellu semmoru għad-Zoom. Koplu għad-Zoom, tlaqna, 1, 2, 3, tlaqna. Fidejk. Adesso credo nei miracoli, in questa notte di tequila boom boom. Sei cosa sexy thing. Ti ho messo gli occhi addosso, lo sai. Ti avevi avere un caos dentro di te, per far fiorire una stella che balla, inferno paradiso dentro di te. La luna guarda come brilla, baby.
Bajla Morena. Le, mux taqta d-dirka Komplija! Ejja! Baby! Patrick, kompli. Tieħ, Ben! Tonight. Bravo! Iktar, ejja! Cammina nel cielo, lampi mezzo buio. What you say? Baila! Baila Morena! La piena. Under the moonlight. E baila. Baila Morena. Sotto a questa luna piena. Under the moonlight. Bravo Ben, bravo! U Patrick, inti għadek kem tirbaħ 20 euro voucher, grazzi għall-Enemed, grazzi Ben, Ben ikun manada. Bravo, ċabs Polo, ċabs. Bravo Ben, Patrick. Proset, U insellem il-dawk il-niskola ta' zomma xvera għedin tart, bizna bil-kbira. Għatila kien. Pero għanna l-Fader Colin irridu nal-u għamija. Ejja, tlaqna, Fader Colin! Fader Colin! Ejjat Fader. Jora ġarbinna. Le l-Fader? Le, Iva. Jek lej konna ndaħlu ħada xed sir vera ħin. Fader. All right, natu chance. All right. Sadan it-tanta turkom biex tibatunna ir-ritratti ta' tfajla u dajsa jew tifla u dajsa u ta'kom ċifri kunem tifla dajsa u intkom fuq 9979799 l-istess biex tkun testaw tirbħu 20 euro voucher. Dal-kas jista' kun it-tifla u dajsa. Sanni ma t-div melielo miebsa san, ejja melielo miebsa san. Int kem 20 euro, Ne, veru. Mela, Fader Colin jem, yes or no? Le, għadu le. Mela, nalqu. Ħajkonna nalqu, sinjuri. Grazzi tal-li kontu maħna għal-darbohra, għana ringrazzjawkom tal-li tinaqdu kull filaxija, l-lum zidna u koll il-channel tal-YouTube biex kunu tistaw seguna komdi minn fuq il-box ta'kom għaw l-apparat li għandkom. L-apparat ta'kom minn għawnek, nishtiqu koll ringrazzjaw l-sponsors ta'na, l-Enemed li grazzi għetti ċempel Fader Colin. Issa għada, femu għada, all right? Grazzi. Ringrazzjaw l-Enemed, grazzi l-Top Socks, l-Metres Collection u l-JB tal-li għanuna fl-affarijiet, pero grazzi kbira tmur għall-Enemed. Suġġettada? Il-suġġettada. Suġġettada? Min għadu qed jaħdem. Min ħadda ħanamlu eloġu għan ringrazzjaw l-dawk in-nies li sfortunatament jew fortunatament għadhom qed imorru għax-xogħol. Fortunatament għax kieku minn ajru ma qas nistgħu ngħaddu. Għalhekk qed ngħid imma forsi sfortuna lihom. Wejja. Sa naraw għada. Saħħa likom. Ciao, ciao għada. Ciao.